Jekk tpoġġuni fl-istess ċella mal-Albaniż noqtlu, minħabba fih ninsabaw. Hekk għal Viktor Dragomanski waqt l-interrogazzjoni skont ċieda tal-Ispettur Saviour Baldacchino mit-Taqsima għar-Reati maġġuri waqt li kompliet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Viktor Dragomanski mhix li bil-qtil serq minn fuq Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski. L-Ispettur Baldacchino qal li marru biex jarrestaw lil Dragomanski f'lukanda f'Taslima u waqt din l-operazzjoni huwa kien isfel u ra li kien hemm raġel li kien ħireġ mit-tieqa ta' wara u ħarab minn fuq il-bejt. F'din l-istess kumpilazzjoni xed l-Ispettur Colin Sheldon li xed kif kien hemm diversi xhieda ta' nies li għodu fit-triq locker li raw tliet persuni ħerġin mid-dar ta' Pandolfino u wieħed minnhom kellu basket f'idejh. L-Ispettur qal li fuq il-post tad-delitt sabu marki tas-saqaj li kienu għadhom friski u intqar kif Ivor Maciejowski ma kienx li bez deb, għal kif dan id-deb is-soltu kien jinżamm f'kaxxa, iżda din ma nstabitx. Sheldon spiega kif il-karozza l-intużat fid-delitt doppju kienet insterqet minn triq Nazzju Ellul fl-imsida fl-14 ta' Settembru ta' Sente ilu. Intqal ukoll kif Daniel Muka kien interroga tliet darbiet fil-kwartieri tal-Pulizija, kien Muka l-identifika lil Viktor Dragomanski mill-lista ta' persuni li somhom Viktor u qal li r-raġel huwa mill-Maċedonja ta' fuq. Imbagħad Dragomanski qal li kien ma' Daniel Muka u Jesper Christiansen u identifika lil dan tal-aħħar permezz ta' ritratt. Dragomanski qal mal-pulizija li hu baqa' fil-karozza u mar ħdejhom aktar tard. Xejn ma kien ippjanat u kollox mar ħażin qal Dragomanski mal-pulizija. Xed ukoll it-tabib mid-dipartiment tal-emerġenza Jonathan Joslin fejn spjega li eżamina l-pols ta' Pandolfino u li d-dam ma kienx qed jieħu nifs fil-waqt li Dr. Mike Spiteri eżamina lil Maciejowski u dan kien iċ-ċertifikat mejjet ukoll fuq il-post. Xed ukoll Clayton Azzopardi, uffiċjal mir-Rapid Intervention Unit, li qal li meta daħlu fid-dar ta' Pandolfino sabu sinjali ta' taqlib f'kamra fis-sular ta' fuq u lemħu salib mal-art minn l-idmija. Intant l-avukat li dar għall-familja Pandolfino talab sabiex il-proprjetà tal-koppja tingħata lil-qraba. Din it-talba ġiet milquha mill-Maġistrat Joe Mifsud.